F'Ħażebbuġ, Simon Busuttil qal li jrid ikaxkar il-barra lil Joseph Muscat filwaqt li Edwin Vassallo qal li jrid jitlaq Joseph Muscat biex f'Malta ikun hawn ix-xogħol. B'hekk attività oħra tal-Partit Nazzjonalista kienet mimlija attakki u messaġġi negattivi. Filwaqt li Simon Busuttil irrakkonta wkoll xi tfisser għalih it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Meta tidħol fiha, isek tħalt f'kamra magħluqa, mudlama, mimlija għajjat, twerżiq, il-bibien u twieqi magħluqin, dlam ċappa, u ma' kull pass li tagħmel tħoss li qed itir u qiegħed taffiċ f'xi tajn. Mbagħad meta tkellem dwar il-Partit Laburista, Simon Busuttil reġa' kellu ton konfrontattiv tant li qal li hu nazzjonalisti jridu jkaxkru lil Joseph Muscat. U għandhom 700 sena biex jiġi t-3 ta' Ġunju u jmorru fil-ħodu kmieni, l-ewwel xogħol fil-ħodu kmieni jivvotaw biex ikaxkruk il-barra għaliex ma jifilħux aktar. Fl-istess laqgħa tkellem Edwin Vassallo, kandidat u deputat tal-Partit Nazzjonalista mill-era ta' Gonzi PN u li baqa' fost l-iktar fdati ta' Simon Busuttil. Fi żmien meta pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fl-istorja għalli jrid jitlaq Joseph Muscat biex f'Malta jkun hawn ix-xogħol. Realtà waħdem, jekk jitlaq Joseph Muscat jieqaf ix-xogħol, jekk jitlaq Joseph Muscat jieqaf ix-xogħol, u jekk jitlaq Joseph Muscat jieqaf ix-xogħol. Monika Ġus, waħda mill-kandidati tal-Partit Demokratiku, qalet li ma hawn post il-kaċċa biex tal-Oranġo baqgħu jieħdu pożizzjoni differenti minn dik li prova jpenġi l-kap tal-Partit Nazzjonalista dwar is-suġġett. Inutli jkollna l-kaċċa jekk ma baqax fejn tmur għall-kaċċa jew jekk bnejna kullimkien u ma baqax taqbad. B'hekk attività oħra tal-Partit Nazzjonalista kellha l-istess messaġġ toħrajn qabilha: attakki, negattivi u konfużjoni tal-koalizzjoni.